Minkejja li l-festival mill-ietu ma ċċelebrati f'ammont kbir ta' pajjiżi madwar id-dinja, il-kol jagħtu biex raq unika lil dawn il-festi. L-istess jista' jingħata l-pajjiżna bil-mod ta' kif niċċelebraw dawn il-festi, jirrifletti tradizzjonijiet mill-istorja tal-pajjiż. Dwar dan tkellimna mal-ispert fuq tradizzjonijiet Charles Coleiro fejn taħar sejn l-oriġini ta' tradizzjonijiet Maltin marbuta ma' dan iż-żmien u l-oriġini tagħhom. Fost it-tradizzjonijiet li raw il-bidu tagħhom f'pajjiżna wieħed isib il-purċissjoni bil-bambin li tmur lura mit-sena u bdiet minn San George Preka u l-membri tal-mużew. Karatteristika oħra unika għal-mod ta' kif niċċelebraw il-Milied f'Malta insibu l-ikla ta' nofsinhar li hija magħrufa għal ixtaqat lill-familja kollha. Malli kellu wieħed jinnota wkoll il-ħlewiet marbuta ma' dan iż-żmien li jinkludu laq tal-għasel u tal-qastanija kif ukoll il-qassatella komposta minn intrida bil-bambin fuqha. Il-pritka tat-tifel ukoll hija karatteristika tal-Milied Malti fejn it-tifel jew llum il-ġurnata anke tifla tirrakkonta l-istorja tan-nattività waqt il-qudiesa ta' nofs il-lejl. Madankollu ma jistgħux jonqsu dawk it-tradizzjonijiet li ma bdewx f'pajjiżna, iżda daħlu mal-medda ta' żmien. Eżempju klassiku ta' dan huwa l-preseppju tradizzjonali Malti. Minkejja li f'pajjiżna naraw bosta preseppju ta' stil Napletan, il-preseppju tradizzjonali Malti jixbaħ dak li ssib fis-qallija, bid-differenza li flok ikun maħdum bil-karta pesta isir bil-gagazza. Iżda d-differenzi ma jifqux hawnhekk, dan għaliex fil-preseppju ddaħlu ammont elementi Maltin, kif jispjega Charles Coleiro. Kompost minn anke pasturi personali li huma xabbati, per esempio. L'aġeb tal-preseppju li daħlet ukoll fl-idjoma Maltin, meta wieħed jistaġeb xi kwieq isek l-aġeb tal-preseppju. Ix-xabbati naturalment għandek l-għannejja x'daħallana wkoll li huwa tradizzjonali xejn. Mbagħad inħaltu, per esempio, sajjiet, Betles sa fedej m'hemmx buħar, allura diplu fuq inżejnu. Lilin mill-pasturi wieħed jinnota wkoll elementi oħra bħal mitħna tal-qamħ u l-furnar. L-għanja tal-miliet ninnila tibkix iżjed hija sinonima mal-kant waqt dan iż-żmien. U fil-fatt kien jisimha l-bennina ta' Ġesu Bambin. Din ra tilbidu tagħha fl-Alġerija lura fl-1837 minn patri Ġiżwita għal grupp ta' Maltin fejn ma' żmien daħlet ukoll f'pajjiżna. Il-lingwa Maltija wkoll għandha elementi li għandhom x'jaqsmu mal-istorja tal-miliet primarjament fil-forma ta' qwielu djomi. Hawn sinonimu jibqa' dak qabel il-miliet labar u lanqas ksieħ kif ukoll l-idjoma mill-miliet sa' San Stefano. Dan tal-aħħar preferenza għall-festa tal-għada tal-miliet qabel ma ddaħlet l-influenza Angliża bil-festa ta' Boxing Day meta kienu jingħataw ir-regali fl-Ingilterra. Fil-fatt ir-regali tal-miliet f'pajjiżna kienu jingħataw fl-istrina, jiġifieri fl-ewwel ta' Jannar tas-sena l-ġdida. Hawnhekk Coleiro jinnota kif anke meta bdew jispiċċaw il-festi tal-miliet inbidel mal-medda ta' żmien. Illum il-ġurnata tal-miliet sar il-periodu tal-miliet jibda qabel ħafna drabi. Minn Ottubru tibda tara l-reklami għaddejjin. Imma mbagħad jispiċċa kważi mal-aħħar tas-sena u l-ewwel tas-sena, meta qabel konna nibqgħu għaddejjin sas-sitta ta' Jannar l-Epifanija.